F'dawn l-aħħar ġimgħat vettura amfibja f'għawdex attirat l-attenzjoni ta' bosta minħabba l-oriġinalità tagħha. Dan għal fatt li dik li tidher bħala karozza normali hi fil-fatt dgħajsa wkoll u kapaċi tinstaq fuq il-baħar. Din l-ewwel SUV amfibja f'Malta u s-sidien tagħha Joel Healy u Mark Zarkozin ġabuha f'pajjiżna biex jagħtu esperjenza unika lil dawk li jażlu jirkbuha. Il-vettura li waslet f'Malta s-sena li għaddiet imniet minn partijiet ta' karozza tal-għamla Suzuki Jimny. Għandha l-qiegħ magħmul mill-fiberglass u immamra b'sistema ta' propulsjoni bil-ġett tal-ilma. Hija trazzata wkoll b'tagħmir tas-sigurtà inkluż apparat tat-tifja tan-nar, xkieget tas-salvataġġ, medikit, flares u radju VHF. One News tkellem mas-sidien ta' din il-vettura. Healy stqar li l-idea biex jixtri vettura amfibja ġietu f'moħħu meta darba minnhom u kien mar jistat ma' ħabib tiegħu bid-dgħajsa u beda jennota li m'hemmx kumdità u b'hekk xtaq isib mezz ieħor b'nuqqas ta' strapazz. Biex inti titla bid-dgħajsa tittoqgħod dvara, tittamli tarfa appoġġi l-karru, trid tara tittorbot id-dgħajsa mal-mol, tittarġa tmorġi fil-karru u ifhimni. Ġitni din l-idea li x'ismu li kieku sib xi ħaġa, kien hawn xi ħaġa li ma jkellix dik l-istrapazz kollu aħna ngħidulu. Il-vettura mbniet mill-kumpanija tal-manifattura Datin u ħadet aktar minn sena biex imbniet b'tali mod li tkun tiflaħ il-baħar. Din il-vettura amfibja tista' tinstaq fuq l-art veloċità ta' 85 km fis-siegħa waqt li fuq l-ilma ma taqbix xi 6 knots. Minkejja dan xorta waħda toffri rikba divertenti fost topri oħrajn tal-baħar anke jekk qisha ħirġa minn xi film ta' Herbie. Joel Healy tagħna wkoll spjegazzjoni tal-fatturi li jagħmlu din il-vettura daqshekk komda. L-iktar ħaġa komda li fiha hija li qed id-dar pereżempju jew qiegħed x'imkien u ġast tlajt fuqha inżilt il-baħar sibta nislib bejja li hawn madwar il-gżira, inżilt trixt fuq il-baħar ġajt mort lura bekk di garax. Lura l-garax jew id-dar naturalment. Fid-dashboard tagħha minn barra l-steering il-vettura għandha l-istrumenti kollha komuni bħal radju arja kondizzjonata li jinstabu f'karozza waqt li jimamra wkoll b'kumpass baħħir u apparat li kejjel il-fond tal-baħar. Din mhix l-ewwel vettura amfibja li qatt kien hawn f'pajjiżna tant li fil-ħamsinijiet ukoll kien hawn tank tal-gwerra amfibju stazzjonat bħala parti mis-servizz militari Brittaniku. Aktar reċenti fl-2007 kien hawn coach amfibja li mbniet f'Malta stess u ġiet iddiżinjata minn tim finanzjat mill-Iskoċċiż George Smith u fl-2018 kienet teżisti wkoll vettura privata simili.